L-awtorità tal-ippjanar approvat applikazzjoni biex tittella blokka ta' 22 appartament u 20 garaġġ f'żona opposta tat-Tempji tal-Ġgantija. Is-sit jinsab biss 200 metru l-bogħod mill-Ġgantija li bħalissa jikkonsisti biss f'bini ta' żewġ sulari fi triq il-Parsot. Din l-applikazzjoni kienet ġiet rakkomandata għall-approvazzjoni minkejja li s-sit fih dan il-buffer zone tal-Ġgantija, UNESCO World Heritage Site, diġà jinsab mifni f'kontroversja u pożizzjonijiet dubjużi min-naħa tas-sovrintendenza tal-wirt kulturali. Fi frar li għadda l-organizzazzjoni UNESCO kienet bagħtet ittra l-awtorità tal-ippjanar titlob biex isir studju dwar l-impatt li dan il-bini se jkun qed iħalli fuq il-wirt storiku tat-tempji. Madankollu f'vot ta' 7 favur u 1 kontra dan l-iżvilupp se jkun qed jiġi aċċettat. Skont il-linji gwida operazzjonali tal-Kumitat tal-Wirt Dinji għandu jsir assessjar taż-żona qabel żvilupp ta' dan it-tip jiġi approvat. Imma studju ġie ignorat kompletament b'riżultat li possibilment issir sara lil dan il-wirt kulturali. Peress li Malti hija stat parti mill-Konvenzjoni tal-Wirt Dinji u tibbenefika milli ikollha 3 siti ta' wirt dinjija, inklużi t-tempji neolitiċi, hija responsabilità tal-pajjiż li jaderixxi mal-linji gwida operattivi tal-Kumitat tal-Wirt Dinji li waħda minnhom hija li twettaq valutazzjoni tal-impatt tal-patrimonju f'każ ta' żviluppi fiż-żona tal-qoħ qabel ma jingħata permess ta' żvilupp.